Id-Deputat Nazzjonalista Edwin Vassallo se jikkontesta l-kariga ta' viċi kap għall-affarijiet tal-Parlament la darba ma ntlaħaqx qbil biex ikun Chris Sajt li jokkupa din il-kariga. Ikkonferma dan Edwin Vassallo nnifsu li qal li hu lest jirtira l-kandidatura tiegħu jekk David Aġus jirtira mit-tellieqa biex Chris Sajt isir viċi kap b'mod awtomatiku. Din id-dikjerazzjoni ta' Vassallo qed tkun meqjusa bħala sfida diretta li Adrian Delija li aktar kmieni din il-ġimgħa qal li Chris Sajt għandu jikkontesta l-kariga iżda f'ebda ħin ma indika li seta' jkun hemm xi ftehim biex jikkontesta waħdu kif kien sar fil-każ ta' Mario De Marco wara li tilef ma' Simon Busuttil. Dan fl-istess ħin li Delija mar jiġri għand Robert Arrigo jitolbu ma jikkontestax biex Clyde Puli ma jkollux inkwiet jirbaħ il-kariga ta' viċi kap għall-affarijiet tal-partit. Iżda Arrigo rrifjuta t-talba tal-kap u kollox jindika li fil-ġimgħat li ġejjin din se tkun waħda mill-karigi mis-sil ta' qattih fil-Partit Nazzjonalista. Kien qed jissemma li seta' jibqa' Beppe Fenekadami, imma dan jidher li hu wieħed minn dawk li ma jridx ikun fit-tmexxija ma' Delija. Edwin Vassallo qal li għalih l-iktar importanti u li joffri d-disponibilità tiegħu lill-partit u qal li jrid joffri spalla wkoll lill-kap Adrian Delija. Saħansitra żied li din id-deċiżjoni kienet ikkomunikata lil Delija f'laqgħa li kien hemm fl-aħħar jiem. Irrid naħdem għat-tisħiħ tal-partit għal Edwin Vassallo li tenna li l-partit qed isejjaħlu.